Il-ħadd tal-5 ġimgħa matul is-sena, sena ċe, qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 5, versi minn 1 sa 11. Il-kotra titros fuq Ġesu biex tisma' l-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt dira ta' Ġenezzaret. U ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt, is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad għad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil xmun, aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbiek tagħkom għas-sajt. Wieġbu xmun u qallu, Mallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn, imma la qiegħed tgħid int ħankala xbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li xbiek tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftit merqux. Xmun Pietru kif ra dan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu, Dbiet minni mulej għaliex jiena raġel midneb. Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanni u lied Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun, Tibżax, min issa l quddiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dgħajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għaliex Ġesu wetta il-miraklu tal-qabda l-kbira tal-ħut? Ġesu rid juża din l-okkażjoni biex jagħti tagħlima importanti lid-dixxipli. Minkejja li xmun kien għajjen wara lejl jitħabat għal xejn, xorta waħda kompla jikkombatti għal kelma ta' Ġesu. Infatti qallu, la qiegħed tgħid int ħankala xbiek. Meta tħabbat wiċċek ma' diżappunti u fallimenti, inti tinsisti mal-mulej bħal xmun biex inti tisma' il-kelma tiegħu u tirċievi l-kmand tiegħu. Dan l-inċident jgħidilna verità importanti dwar kif Alla jaħdem fil-ħajja tagħna u permezz tal-ħajja tagħna għall-glorja tiegħu. Alla jistenna minna affarijiet akbar milli aħna nistgħu nagħmlu weħedna. Meta aħna nikkoperaw mal-ħidma tiegħu, aħna nwettqu ħafna aktar minn dak li nistgħu nagħmlu weħedna. Anzi, dak li fajnejna jidher impossibbli. Inti xhud veru tal-ferħ tal-Vanġelu ma' dawk ta' madwarek u titlob għal ġirien tiegħek, għal sħabek tax-xogħol, għal qraba ħalli huma wkoll isur jafu lil mulej Ġesu u jikbru fil-għarfien tal-imħabba tiegħu. Mulej, imla lil qalbi bl-imħabba u l-modrija għal dawk li ma jafukx jew li ma jimxux warajk. Għamel li nkun xhud tajjeb tal-verità u s-salvazzjoni tiegħek għal familjari, għal ħbieb u għal kollegi tiegħi. Marija ommi għażiża, għallimni int inkun dixxiplu tajjeb ta' ibnek
fuq l-istess eżempju tiegħek li int id-dixxiplu perfett tiegħu. Amen. I will make their darkness bright. Who will bear my light to them? Whom shall I send? Give them hearts for love alone. I will speak my word to them. Whom shall I send?